Ideja li la tberren mis-sena 1995 iżda dejjem baqgħet fuq l-iskaffa. Sa fl-aħħar din l-idea ġiet trasformata fi strateġija nazzjonali li se tkun qed tippromovi l-iżvilupp sostenibbli bl-edukazzjoni tilab sem kruċjali fit-tħaddim tal-istrateġija. Dettalji dwarha nataw f'konferenza tal-aħbarijiet immirata biex tagħti stampa ċara ta' kif se tkun qed titħaddem. Il-professur Paul Patch kien il-moħħ wara din l-istrateġija nazzjonali li sa fl-aħħar se tkun qed tqajjem kuxjenza fis-soċjetà kollha. U l-idea hija li permessa din l-istrateġija wieħed ikun jingħata l-ħiliet u anke attitudnijiet u valuri li huma meħtieġa biex wieħed dal-kunċett ta' żvilupp sostenibbli iwaħħdu biex ngħidlek mal-istil ta' ħajja tiegħu. Huwa proċess li jieħdu l-żmien, jiġifieri kull proċess edukattiv huwa hekk. Dan id-dokument se jkun aċċessibbli għal pubbliku u se tinfetaħ konsultazzjoni pubblika biex bekk jinġabru l-aqwa ideat. Il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat għalli permezz inizjattivi bħal dawn ikun hemm lokal aktar azzjonijiet konkreti għall-iżvilupp sostenibbli fit-tul u bekk il-ġenerazzjonijiet jibqgħu gawdu kemm minn ekonomija sostenibbli kif ukoll minn ambjent b'saħħtu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo insista li l-edukazzjoni formali mhijiex biżżejjed biex tippromovi żvilupp sostenibbli u għalhekk is-soċjetà kollha għandha tinvolvi ruħha f'dan il-pass kruċjali għall-pajjiż.